Fil-primawla tal-Qorti Ċivili bdew proċeduri legali kontra l-kumpanija All Invest Company Limited li attirat liha nies biex jinvestu flushom fiha. 3 familji li xtaqu jirtiraw flushom minn din il-kumpanija sabu li ma setgħux jagħmlu hekk għaliex dawn kienu maqbuda f'investigazzjoni barra minn Malta. Il-komplikazzjonijiet komplew jieħdu xejra diffiċli meta waħda mill-koppji investit flusha kollha, inkluż dawk li kienu qed iservu ta' garanzija bħala pagament għal binthom b'diżabilità biex ikollha biex tgħix wara l-mewt tal-ġenituri tagħha. Koppji oħra investit il-flus li kien ħarraġel meta rtira filwaqt li oħrajn investew il-flus kollha illi kienu ġemmgħu tul is-snin. B'kollox huwa stmat li s-somma ta' dawn it-tliet koppji maqbuda tammonta l madwar 50,000 euro. Il-kumpanija tiġi akkużata li kissret il-ftehim ma' dawn it-tliet koppji fosthom li huma ta' istruzzjonijiet differenti ta' kif kellu jsir l-investiment. L-istess kumpanija tiġi akkużata li esponit lil dawn it-tliet koppji għal riskju mhux ġustifikat filwaqt li biegħet prodotti illi misshom qatt ma nbiegħu. Met jiġu akkużati wkoll li għamlu pressjoni fuq dawn it-tliet koppji filwaqt li għedduhom li mhux ser jgħinuhom aktar ħalli jġibu flushom lura minn barra minn Malta wara li dawn marru għand l-MFSA biex jirrapportawhom. Permezz tal-ittra firmata mill-avukat Stefano Filletti, iż-żewġ koppji Borċu l-oħra Cremona qed jitolbu lill-kumpanija ħalli troddilhom il-flus li huma ġemmgħu b'tant sagrifiċċju tul is-snin.